Il-gvern immexxi minn Joseph Muscat qed jitħaq bikom u bla pjan iddikjara dan il-kap nazzjonalista Adrian Delija waqt attività politika fin-Nadur Għawdex fejn għal darb'oħra kompla jattakka l-ħidma u l-investimenti tal-gvern f'diversi joqsma. Joseph Muscat qed jitħaq bin-nies. Dan il-gvern qed jitħaq bin-nies. M'għandux pjan. Għal darb'oħra Delija jakkuża l-gvern li ma jimpurtax mill-anzjani u li tiħajjarhom biex ma jgħixux fit-tul. Dan fl-istess waqt li l-gvern żied għal darb'oħra l-pensjonijiet minn barra l-kumpens għall-għoli tal-ħajja. Fl-istess waqt 4,400 pensjonant tas-servizz li fi żmien amministrazzjoni nazzjonalista kienu tħallew jittewbu bdew jieħdu wkoll żieda fil-pensjoni b'medja ta' 10 euro fil-ġimgħa. Madankollu Għawdex Adrian Delija għalek dwar il-ħidma tal-gvern fejn jidħlu l-anzjani. Qed iħajjarkom ma tgħixux fit-tul. Delija kompla jattakka bl-aħrax is-sistemi edukattiva f'pajjiżna li qed tara dejjem aktar studenti jkomplu jistudjaw u jimirħu fl-edukazzjoni tagħhom. Għalli l-gvern mhux irawhem jinvesti biżżejjed fl-edukazzjoni taż-żgħażagħ tagħna u għal darb'oħra għalli Malta għandha l-agħar pożizzjonijiet fl-edukazzjoni. Illi għandna fost l-ar f'dak li huma l-istudenti tagħna illi mbagħad ma jibqgħux jistudjaw. U ż-żgħażagħ tagħna mhumiex qed inrawmuhom, mhumiex qed nagħlmuhom għal-għada. Ixejjen dan ċifri tal-Eurostat ippubblikati ftit tal-ġimgħat ilu li juru li fl-aħħar 5 snin pajjiżna għamel progress kbir biex aktar studenti ma jħallux is-sistema edukattiva. Dan grazzi għal diversi miżuri li daħħal dan il-gvern fosthom klassijiet ta' reviżjoni b'xejn u eżamijiet tas-sekku tal-medsek b'xejn. Delija kritika wkoll l-investimenti pożittivi u kbar tal-gvern fejn qal li huma jafx fejn mar dan is-surplus. Ma tantx ħanibqgħu nisimgħu bil-ftaħir tas-surplus. Dan meta l-gvern għaddej b'investiment bla preċedent fl-infrastruttura tal-pajjiż, tant li s-sena li għaddiet rat nefqa rekord ta' 605 miljun euro, żieda fin-nefqa ta' aktar minn 220 miljun euro fuq l-2017. Nefqa li marret għal bini ta' toroq u skejjel ġodda, binuri novar ta' ċentri tas-saħħa ġodda madwar Malta u Għawdex sabiex il-pazjenti jkollhom servizzi tas-saħħa mill-aqwa. Intant f'intervent li għamlet l-Europarlamentari Nazzjonalista Roberta Mezzola qalet li huma ma jgħajrux. Aħna la najru u lanqas nitajru. Fis-stqarrija l-Partit Laburista qal li d-diskors ta' Delija reġa' konferma kemm il-kap tal-oppożizzjoni jinsab taħt pressjoni li l-esaġerazzjoni fin-negattività il-aħħar arma li baqalu. Qal li b'dan ir-ritmu Delija qed jibqa' mhux kredibbli anke fost dawk li jappoġġjaw lill-Partit Nazzjonalista.